beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. العودوة الطيبة نلقاكم القديسة tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri għad-Disa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek. U għatina l-paċi fi żmienna, bibni Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Samwel qal lil Sawl: Biżżejjed, ħalli nuri x'qalli l-mulej dal-lejl. Tkellem, qallu dak. U Samwel qal: Jaqgħu mhux veru li għalkemm int kont tkejken f'għajnejk stess, int sirt prinċep fuq it-tribujiet ta' Iżrael u l-mulej dilkek sultan ta' Iżrael? U l-mulej batek fi trieqetek u qallek: Mur u eqret dawk il-midinbin, l-Amalekin, aħbata lihom sakemm teqridhom għal kollox. L-għala mela ma smajtx mill-kelma tal-mulej u nxtħet fuq il-priża u għamilt il-ħażin f'għajnejn il-mulej. U Sawl wieġeb lil Samwel: Jien smajt mill-kelma tal-mulej u qbadt triq li fija batni l-mulej. Ġibt miegħi lil Agag, sultan ta' Amalek, u qritt l-Amalekin. Il-poplu ħam il-priża naċ u baqar, l-aħjar minn dawk li kienu mitluqa l-erda biex joffrihom lill-mulej Alla tiegħek f'Gilgal. U Samwel wieġeb: Jaqgħu il-mulej joġbuh il-vittmi tal-ħruq u s-sagrifiċċji aktar mismieħ tal-kelma tal-mulej? Ara, l-ubbidjenza hija aqwa mis-sagrifiċċji, is-smieħ aħjar mix-xaħam tal-muntun. Ir-ribellioni daqs id-dnub tas-seħer u li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima tax-xbijat. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej u se jwarrab lilek minn sultan. Il-kelma tal-mulej. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek,
il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil ħażin imma Alla jgħidlu: kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt siket, forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Darba waħda d-disċipli ta' Ġwanni u l-Farizej kienu sajmin u ġew qalu lil Ġesu: għaliex id-disċipli ta' Ġwanni u d-disċipli tal-Farizej jisumu u d-disċipli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu: huwa l-ħbieb tal-arus se jsumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Sakemm ikollhom l-arus magħhom mhumiex se jsumu. Imma jasal il-jum meta l-arus jitteħdilhom u mbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida għax inkella ir-roqqa l-ġdida sellet il-qadim u t-tiċrita tikber. U ħadd ma qiegħed l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella l-inbit jifqa' id-damiġġani u jintilef kemm l-inbit u kemm id-damiġġani. Iżda inbit ġdid jitqiegħed f'damiġġani ġodda. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għaliex id-disċipli tiegħek ma jsumux? Dina hija l-mistoqsija li jagħmlu lil Ġesu kif rajna fl-Evanġelju skont San Mark u jagħmlu ilu id-disċipli ta' Ġwanni u l-Farizej li kienu huma sajmin imma nnotaw illi id-disċipli ta' Ġesu ma kinux qed isumu bħalma kienu qed jagħmlu huma. Innotaw illi l-mistoqsija mhijiex lil Ġesu għaliex hu mhux qed isum, imma x'id-disċipli tiegħu u għalhekk b'xi mod isu responsabbli hu għaliex dawn mhumiex qed isumu. L-isfond huwa li dak iż-żmien kien hemm prattiċi reliġjużi, kien hemm tlieta mod speċjali illi kienu mifruxa għal kemm il-Farizej, kemm id-disċipli ta' Ġwanni, kemm nies oħra li kienu it-talb, loti ta' karità u s-sawm. L-intenzjoni ta' dawn kienet dejjem milli dawn il-prattika reliġjuża inti tersa aktar lejn Alla u dawn jgħinuk biex tgħix aktar il-kelma ta' Alla. Imma ma' żmien li ġara kien illi kien hemm enfasi kbira fuq li tagħmilha. Dawn huma prattiċi li għandhom isiru. Allura il-Farizej speċjalment jgħidu isma' dawn huma liġijiet li jorbtu, inti għandek tagħmilhom.
U oħrajn nies oħra jgħidu sma' din hija drawwa li għandek tagħmilha. Imma li ġara kien illi kultant l-enfasi kienet mhux fuq għaliex qed tagħmel din il-prattika reliġjuża, x'inhi l-motivazzjoni, imma fuq li tagħmilha. U għalhekk iktar fuq il-performance. Fil-fatt, nafu li Ġesu ikkritika darba minnhom bl-aħrax il-min jagħmel dawn il-prattiċi reliġjużi fosthom is-sawm, kien semma da 3 fil-fatt, it-talb, l-għoti ta' karità u s-sawm, u jagħmel dawn għal wiċċ in-nies biex jidher, jiġifieri titlob biex jarawk qed titlob. Tagħti karità biex tidher l qedtejn bil-karità tiegħek. U s-sum biex ukoll kulħadd ikun jaf li is-sum. U Ġesu kien ikkritika dawn meta magħmulin għal għajnejn in-nies. Kien qalilhom il-ħlas tagħkom ġaħadtuh min-nies għax rawkom u qalu kemm huma nies tajbin. Ġesu kien qal meta tagħmel dawn għamilhom għall-glorja ta' Alla u għamilhom il għaliex inti taf li b'dal mod qed tagħti mhux biss glorja lill-Alla ma qed tagħmel il-ġid lilek innifsek u lill-oħrajn. U għax immexxi tas-sew mill-imħabba. U għalhekk hawnhekk l-enfasi Ġesu jitkellem fuq l-arus u l-ħbieb tal-arus il għaliex il-motivazzjoni għandha tkun tas-sew l-imħabba u dak li nagħmluh għall-mulej u mhux għalina nfusna. Arawx differenza meta jkollna din il-viżjoni ta' Ġesu anki f'dawn l-affarijiet li huma prattiċi reliġjużi bħas-sawm pereżempju. Inti ma ssumx biex tieħu pjaċir li qed issum, jew inkella biex il-kulħadd tgħid li qed issum, jew tidher li qed issum, isek qed tagħmel xi ħaġa tajba u tixtieq li kulħadd ikun jaf biha. Inti s-sawm jgħinek biex tersaq aktar lejn Alla u biex ikabbar l-imħabba tiegħek lejn Alla u lejn l-oħrajn. Għalhekk is-sawm li kod disċiplina ta' nfusna tgħinna f'dan. Ma dak li għandu jmexxina huwa propju l-imħabba lejn Alla u l-glorja tiegħu u li dak li nagħmluh tassew immexxijin minn din l-imħabba. Ara x'differenza din tagħmel u dan huwa il-ġdid li rid jenfasizza Ġesu fil-ħajja tagħna. Għalhekk hu jitkellem hawnhekk ukoll fuq kif aħna il-ġdid li ġabu mhix sempliċement isek xi ħaġa li tapplika fuq mentalità qadima, għalhekk jisemmi hawnhekk li inti ma traqqax mantar qadim biċċa drab ġdida, għax inkella jgħid ir-roqa l-ġdida sellet il-qadim it-tiġrieħa tikber. U l-istess jgħid ma tqiegħedx inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit il-ġdid jifqad damiġġani qed jgħid Ġesu il-ġdid li ġabu mhux sempliċement xi ħaġa li jsek tapplika tkompli għaddej li qed tagħmel b'mentalità qadima u tapplika xi ħaġa ġdida hekk fuqha. Mhix hekk. Illa li Ġesu jridna illi l-qalb tagħna tkun imġedda b'din l-imħabba u allura tibdel. U allura anki l-prattiċi reliġjużi ma jsirux biss illa għaliex huma drawiet u nagħmluhom għax drawiet, imma nafu li permezz tagħhom aħna qegħdin nagħtu glorja lill-Alla, nirsqu aktar leħ, nintlew aktar bl-imħabba tiegħu u anki nuru din l-imħabba lil oħrajn. Tolbu l-mulej illum ispirati minn din il-kelma tiegħu biex aħna
ikonna f'qalbna din l-imħabba tiegħu. U dal-ġdid li jrid iġib f'ħajjitna. Biex aħna mbagħad dak li nagħmluh għall-glorja tiegħu, bl-ispirtu tiegħu u għall-ġid tal-oħrajn b'ħafna mħabba kif għallimnaw. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li dak li nagħmlu, it-tajjeb li nagħmlu f'ħajjitna nagħmluh tassew immexxijin mill-imħabba lejk u għall-glorja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isfarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtu s-servizz tagħhom lil-morda biex inti tgħinhom f'din il-ħidma tagħhom jagħmluha b'ħafna dedikazzjoni u mħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajina, għall-paċi fl-Art Imqazza, f'Gaza, dak kull postijiet kollha fejn hemm il-konflitt, il-ġlied, u nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dan il-mister kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli ta' smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej,
Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tefkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanġi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna il-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek ta' minna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd.
Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, smat tal-btana, ħlesenna u għafmana, glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti omna, għaliki smat tal-btana, Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija u qalilha kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha speċjalment dak li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek me kien fost nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan
tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għaliki jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tal-fer, meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismet iġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għaliki jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba' misterju minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismet iġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlista min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismet tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek u taħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismet tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irweħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibedalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebatax bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina.
Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta mħalla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatelilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla f'dak li libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalletilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek li semem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.